Thomas Bartolo li għandu 30 sena mill-mellieħa ġie kkundannat sentenza ta' 2 snin ħabs sospiżi għal 4 snin flimkien ma' multa ta' 3,000 euro. U nstab ħatila f'April li għadda kienet isuq trak b'mod perikolus u saħansitra għamel ħsara fuq proprjetà u karozzi fil-viċinanzi. Filmati li kienu ppubblikati wrew li r-raġel isuq it-trak b'veloċità eċċessiva u kif ukoll deret isuq fil-karreġġata ħażina. It-trak eventwalment ħabat f'karozza tal-linja fi triq George Borch Olivier fil-Mellieħa. Instab li r-raġel kien taħt l-effett ta' xorb jew drogi u kellu wkoll fil-pussess tiegħu id-droga kokaina. Il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mex kwalifikat lil Bartolo milli jkollu liċenzja tas-sewqan ta' kull tip għal 6 xhur u saħansitra ordnatu jħallas 2,600 euro fi spejjeż tal-qorti. Il-Maġistrat Rachel Montebello ordnat lill-Pulizija biex tinvestiga diversi leaks ta' messaġġi li oriġinaw mill-mobile ta' Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. F'digriet il-Maġistrat qalet li l-konverzazzjonijiet li ppubblikat it-Times of Malta kienu jirriflettu informazzjoni li kienet biss aċċessibbli għal partijiet fil-qorti. Informazzjoni mill-mobile ta' Fenech kienet ġiet elevata mill-esperti tal-Europol u sottomessa fil-qorti f'Novembru li għadda. Il-Maġistrat sabet li dawn l-artikli li ġew ippubblikati huma disprezz lejn il-qorti u għaldaqstant ordnat lill kummissarju jinvestiga l-partijiet kollha li kellhom aċċess għal din l-informazzjoni ristritta. Ordnat ukoll ir-Reġistratur tal-Qorti biex jibda proċeduri kontra l-awturi ta' dawn l-istejjer ippubblikati fuq it-Times. Numru ta' ħlasijiet u ċekkijiet sospettużi waslu għal bidu ta' investigazzjoni fuq l-awditur Chris Baldacchino li bħalissa jinsab quddiem il-qorti mixli bħasil ta' flus. Fuq il-pedana tax-xhieda l-Ispettur Omar Caruana spjega li Baldacchino kien jieħu ħsieb il-finanzi ta' Darren u Gordon De Bono, żewġ tirġiel li huma maħsuba li kienu involuti fit-traffikar ta' fuel bil-kutrabandu. L-Ispettur qal kif l-ex plejer De Bono kien saħansitra ħallas multa dwar ħasil ta' flus ta' 58,000 euro għal Baldacchino. Qal li l-Pulizija temmen li Baldacchino kien il-persuna li jagħmel tranzazzjonijiet u jiftaħ il-kumpaniji għal Darren De Bono u Jeffrey Ketkuti. Darren De Bono kien ġie impjegat bħala persuna ta' fiduċja tal-ex Ministru Nazzjonalista Joe Borch u li aktar tard kien sar Kummissarju Ewropew. Ketkuti mbagħad kien intalab mill-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa sabiex jiġi rrekordjat jgħid kemm iż-żewġ tirġiel kienu ħbieb antiki. Intant l-Ispettur qal li jisem Christopher Baldacchino jidher fuq kull kumpanija li għandu Darren De Bono u l-qraba tiegħu. U stqarr ukoll li l-awditur naqas milli jispjega minn fejn kienu ġejjin dawn il-fondi li kienu jidhru fuq id-dokumenti ffirmati minn bint il-mara ta' De Bono.